Kien fit-22 ta' Frar 1931 li Swor Faustina Kowalska rat viżjoni ta' Ġesu libes l-abjad b'żewġ raġġi ta' dawl ħerġin minnu u ħasset leħen il-mulej jgħidilha għamel pittura tal-qed tara u taħt qiegħed il-kliem Ġesu jinnafda fik bil-Pollak Jesu ufam tobie. Ġesu jinnafda fik, Jesu famtu bih, Ġesu jinnafda fik. Ta' masħiħa fil-weda tiegħek, ftit mumenti se nqatta' miegħek biex nitolbok passjoni henna lina xaħna midimbin. Jesu famtu bih, Ġesu jinnafda fik. Jesu famtu bih, Ġesu jinnafda fik. Saru tlieta u ġejt nittalla għal min warrab min ħajtu l-Alla din is-sija ta' ħnina kbira misqal butna li b'demmek xtaqlik sejr. Jesu famtu bih, Ġesu jinnafda fik. Jesu famtu bih, Ġesu jinnafda fik. Fuq il-għolja fejn ġejt imsalla, int ħassejtek min Alla mwarrab, dnubna firdek qalbek nifdek, dan biex aħna nkunu maħfurin. Jesu famtu bih, Ġesu jinnafda fik. Jesu famtu bih, Ġesu jinnafda fik. Ġesu jinnafda fik. Jesu